Il-Kumitat Parlamentari għall-Standards fil-ħajja pubblika ippubblika rapport tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika li fih ma sabx ħadd li d-deputat Michael Farrugia gideb meta wieġeb lil ġurnalista Times. Il-każ kien jitratta dwar direzzjoni politika li ta' Michael Farrugia biex is-sit tal-imrieħel li fi żmien Gvern Nazzjonalista kienet ġiet dikjarata bħala ċentru ta' impjiegi ikun inkluż għal high-rise. Dan wara laqgħa li kellu ma' Jurgen Fenek. Iżda fl-investigazzjoni li jagħmel il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika l-imħallef emeritu Joseph Azzopardi ingħad b'mod ċar li anke minn xhieda u dokumentazzjoni Michael Farrugia ma ddiskutix il-high-rise fil-laqgħa imsemmija. Hawn ġie nnutat li Michael Farrugia la gideb u iżjed ma biddel il-verżjoni tiegħu għall-ilment li qajjem Arnold Kassola. Il-Kummissarju għall-Standards imbagħad innota li Farrugia kellu jagħti informazzjoni korretta dwar id-deċiżjoni tal-high-rise kif ittieħdet. Farrugia kien innota mal-Kummissarju li hawn kien qed iwieġeb fuq xi ħaġa ta' 6 snin wara. Id-deċiżjoni in kwistjoni dwar il-high-rise fl-imrieħel għal bini ta' The Quad Central kienet ittieħdet mill-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar deċiżjoni unanima tant li anke il-membru tal-Oppożizzjoni fil-Bord, jiġifieri Ryan Kallus, kien approva. Intant il-Kumitat Parlamentari għall-Standards fil-ħajja pubblika innota kif huwa ta' diżappunt li rapport tal-Kummissarju għall-Standards kien irrappurtat fil-medja qabel kien pubbliku bil-konklużjoni tar-rapport ukoll kienu fil-medja. Dan meta laqqas fil-konfront ta' min sar l-ilment, jiġifieri Michael Farrugia, ma kellu kopja. Dan id-diżappunt espress ukoll minn Farrugia nnifsu ġie ppubblikat flimkien ma' stqarrijiet oħra li għamel Farrugia bir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards inkluż. Fittra li bat lill-Speaker Michael Farrugia sostna li huwa m'għandu ebda oġġezzjoni għal pubblikazzjoni tar-rapport għax jemmen bisħieħ bit-trasparenza u saħaq li huwa ma qabilx ma' parti mir-rapport bid-deputat Laburista sostna li lest jagħti x-xhieda tiegħu quddiem dan il-Kumitat.